L-ex-chairman tal-Enemalta Alex Tranter għandu jitlob apoloġija lill-poplu Malti għal dan il-Professur Joseph Falzon meta kompla jixhed quddiem il-kumitat tal-kontijiet pubbliċi. U kull pejs tal-awditurja jgħid there was no governance, no accountability, no transparency. Kif jixtru da iż-żejt? Honestly, bla minutes, bla quotes, these are millions ta'. These people should give an apology to the people out there ta'. Din id-dikjarazzjoni saret wara li l-istess Falzon żvela li kien hemm żmien fejn sar hedging mingħajr kwotazzjonijiet. Aħna meta konna l-NTA, konna neħġaw 50 million sterling. Nagħmlu d-deal, nċemplu l-BOV l-HSBC, 3 darbit biex ikun laħja rata u nibagħtu fax lill-Central Bank. Daw bla quotes. Kif nafu li Goldman Sachs kienet the cheapest trade? Kif nafu li Volksbank and FX currency black quotes ta' millions of dollars din nitkellmu? Il-ġimgħa l-oħra Falzon talab li jingħata kopja tal-minuti li kienu ttieħdu waqt il-laqgħat tal-Fuel Procurement Advisory Committee. Fil-kumitat ta' nhar it-Tnejn Falzon reġa' tenna li mingħajr analiżi ma setax jaħdem u kien dejjem jargumenta dwar il-bżonn tal-hedging dan minħabba li l-prezzijiet tal-fuel setgħu jolew. Falzon żied jgħid li għal raġunijiet mhux magħrufa meta kien se jsir il-hedging taż-żejt il-biċċa xogħol kienet dejjem tieqaf. Il-August sewalna kien qajna għamilna dana, etc. Eġajna għamilna recommendation, tajjeb, imma kull darba li terġa' tmur għand iċ-chairman, ma kif tisix, in Ġulaj ġie chairman il-ġdid. Kull darba li tmur għand iċ-chairman, niefu, sewa ma nistgħux nagħmluha, ġifieri, ma nistgħux nagħmluha biċċa xogħol. Falzon għamel referenza għal dikjarazzjoni ta' Tranter li kien qal li l-kumitat ma kienx biżżejjed trasparenti. Hawn enfasizza li l-istess kumitat kien trasparenti biżżejjed anke bil-fatt li kien qed jieħu l-minuti. Filwaqt li tenna li f'rapporti tal-Enemalta intqalu affarijiet li ma kinux minnhom. Fit-tielet paragraf qal minkejja li din kienet sena ta' sfidi globali kbar matul l-ewwel xhur tal-operat tiegħu il-kumitat ta' pariri siewi. Ħafna li rendew riżultati konkreti ta' frankar ta' flejs l-okkupazzjoni f'kuntest ta' xogħol instabbli u b'prezzijiet jolew b'mod qawwi. Il-gvern għalhekk xta' Ġifieri mu veru xejn. ma kienx le, ma konniex għamilna ħeġing sa dakinhar le. Taż-żejt żgur le. Fid-dawl tad-dikjarazzjonijiet tal-Professur Falzon, il-persuna li se tkun qed tixhed il-ġimgħa d-dieħla se tkun l-ex-chairman tal-Enemalta Alex Tranter.